Eċi sa' tattiċ, fal-issa kull ħadd, il-makeup ta' Sonja jidi tattiċ il-brights kolla. Għal-għajnek, għal-vija. Kważi kollox njut, kważi l-esta. L-esta ġa? Kważi l-esta, xinti naturali, qalbi sabiħ naturali, sekonda. Etna minna għal-ricetti, etna minna għal-ricetti. Issa? U li miex issa, bħal-issa tinsajjer, u għu wahda, it-tini ricetti. You have reached the voicemail system. No problem. Blula fuq ix-xogħol. Jew fuq ix-xogħol. No problem. Ħaqq l-istil. U mela. U ħaqq ibiddel il-reġittiet. U mela għal għajnek. Hello. Hello. Hi, hello. Hello, Maria. Maria sajab, qalbi Sonja, kif inti? Alright, mux ħazin, Sonja, inti alright. Qalbi, ismani, għandi qed nagħmel il-riċetta tiegħek tat-torta. Imma, biex qed tiġini, kif tgħidha? Biex qed tiġini bħal tiegħek, sa infetħi ti kollha. Għamilta, ma nafxila forsi għila mill-antiki. Issa għabib bi-blaġina, un-bad blaġin ġof. Blaġina tal-Greek yogurt. Ej, sa ej, un-fetħet kolla u ġitni mabda. Għamil, torsu dik laġina nuza dejjem tal-Greek yogurt u t-iq. Forsi għamilta mxarba ħafna il-mili. Issa kun il-xarba, jena t-fajt il-bajt maħħa. Nista l-kumfort, xarab kellek ħafna mill-merra, tafkik bxarba. Imma xetna meċaġa ħazina, forsi jitfajt il-inti ma tfajt fajt, per eżempju. Le. Forsi jitfajt. Forsi jitfajt ma wahda t-tejt, bħalissa. Dik il-li samilla, isom basar, inċovis, ċortomatos. All right, Ma l-bajt ħajaqqa s-suppoz. Jena, jena, għataqqa s-suppoz, jint fajtila 6 bajdiet. U t-fajtila 3 maref marġerin. Forsi dik li għamilti l-ħazin. Ne, marġerin ma nużaxx jena. Inti tajtidda, inti ġili t-tit, ma t-tfa, ma t-tfa, botij t-tfa. Ne, marġerin ma naqqa t-botij, naqqa t-botij, naqqa t-botij, naqqa t-botij, naqqa t-botij, naqqa t-botij, kull ma t-tfajt, għaxin t-tajdinna, il-li bat kolħat tal-gosti tijaw. Eżattament. Fimt, mix spice, xitt e tal-fenek, ta' il-Worcester. Mux li kollok eżattament. Li sib t-tfajt. Il-tizappontaj truħi, pero għankun onessa, fimt, li nfaq dak il-flus u jina ħanibqa. Itta ħanġib take away, eżempju, għax mux ħanġa nibta. Jina t-fajt. Le biex inti tidek tagħmel qalbi. Le biex inti mhux qed ngħidlek biex forsi tajdis ma għamel xi ħaġa biex taqgħod ma naħlix. Le biex inti xi jiġifieri xi tidek tagħmel ma fit tajjeb int. Ma ngħidlek issa minti issa l-ġina saret lek nibdew minn hemm. L-ġina saret. Saret. U allura kif ġejja x'għadha fuq it-telefon, mela l-ġina saret. Issa infetħet l-ġina ġitalija. U l-milġi għalija. Ma najdlek xieġra lek inti l-mili, ġek inżarrab ħafna. Jien naħseb kelli z-żejt għat-ton ta' z-żejt. Kelli z-żejt tal-inċova. Le, dak il-mili li ġra lek inti għand il-mili, inti meta tara l-mili mxarrab. L-għana t-ton ta' z-żejt u l-inċova dak jahedem z-żejt minnom. U xarrab obsew. Obdejt, najta xinti tajdilna fija. Kalori tant, u di naħseb ti iktar. L-għonet t-tba jizet narom ħafna jenu kol, onestament. Inti għandek Facebook tijaj Sonja. Mejla, it-tifla ta' minni miħak. ħana bat l-litrat, ħana bat l-litrat. U ħana bat l-ek l-litrat, un it-tegja. Ta' xitfajtu kol, ftit zaħida pero ta' ftit zaħida ġifiri mux ħafna, ħallabjat. Fajti l-ħafna u rikwiti, għallina ma taqqaċ. U t-iċċarab l-ek għax, għax intbena għan l-ġina bil-Greek yogurt, ma jkollix saħħa palma għan għamlu bit jibbu tiru għaffarijiet jek. Għallu t-ġi dajfa l-ġina.
Ma nafx, id-dizappuntajt ruħi, pero għalhekk kaċempitlek, biex ma tibqax tagħmilha. Biex ma tax tagħmilha man-nies. Jiena biex ma jagħmilx ħadd ieħor u jingidem, għax jiena nfaqt il-flus. Ma ibgħat li kollox messenger, jiena ibgħat li kollox messenger u nara l-Facebook jgħid. Alright. Naqsama quddiem, kont ġifier tara kif tkun ġiet. Imma jiena taf x'għad naħseb li tkun għamlitha qabel mhux tkun għamlitha qilha. Lejna jiena kollox nagħmel, jiena kollox martaħat. Dak li tajt int, dak li tajt int. Tagħmilili, ġifier it-tittili, il-torta, torta, it-torta. I'm not going to be able to get the money. Nibatela l-flus, ma sarax. Tal, kif tagħmlu intom bil-mowbajk? Tar-riċetta. Nibatela l-flus. Titkellmu tal-ingredjenti, ma nafx kif tkellimtu, ma nafx. Ara intom, tibatlek ir-ranġa magħha. Jaha ħanibatlek l-itrat. Kien belli, ħanibatlek l-itrat jien. Ħanibatlek l-itrat. U inti Sonja? Ejja. X'kull jom Sonja? Issa ħa tibatlek kollox it-tifla u forsi tgħidilha dana. Alright, thank you very much. Bye. ħatibqa' ħanibqa' l-artu. Ħanibqa' l-art. Aħħal nerħa, kemm sar ħin? Inti importaċċi però tidħu ħadd taqsija tart għax mhux ħallaħek qalbi.